Fl-laqgħa tal-Kumitat tal-Standards fil-ħajja pubblika li tratta r-rapport li sar fil-konfront tad-deputati Laburista Michael Farrugia, irriżulta li l-policy dwar il-binijiet high-rise kienet approvata unanimament mill-Bord tal-Ippjanar, inkluż b'vot mir-rappreżentant tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista, id-Deputat Ryan Kallus. Quddiem il-Kumitat tela jixed il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika l-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi li wieġeb għal mistoqsijiet li sarulu mill-membri tal-Kumitat u spjega li ma nstabet ebda ħtija fir-rigward tal-akkużi li saru fil-konfront tad-Deputat Michael Farrugia dwar risposti li tal-Times dwar laqat ma' Jorgen Fenech. Il-Kummissarju spjega li d-Deputat Michael Farrugia kien korrett meta qal laqat ma kellu laqa li tratta s-suġġett tal-ħajras ma' Jorgen Fenech u dan kien ikkonfermat minn Johan Buttigieg li kien l-uffiċjal eżekuttiv tal-awtorità ta' iż-żmien. Il-Kummissarju għall-Standards limitatament sab ħtija fuq dikjarazzjonijiet li saru mid-Deputat Michael Farrugia marbuta mal-proċess li wassal għall-approvazzjoni ta' din il-policy lura fl-2014. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard rimarka li hawn qed nitkellmu dwar ċirkostanzi li seħħew 6 snin qabel u li matulhom mhux biss kienet inbidlet leġislatura ġdida, imma d-Deputat Michael Farrugia kien biddel 3 dekastieri differenti. Il-Ministru Attard saħaq li rispettivament mill-proċess li sar wara l-konsultazzjoni pubblika, fl-aħħar mill-aħħar id-deċiżjoni kienet ittieħdet mill-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar u bil-vot favur ir-rappreżentant tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista Ryan Kallus li inċidentalment kien fuq il-Kumitat tal-Standards jiddiskuti dan ir-rapport. Dwar l-ittra li kienet intbatet minn Michael Farrugia fl-2014 lill-Awtorità tal-Ippjanar meta kien segretarju parlamentari qabel il-vot tal-Bord tal-Awtorità fuq il-policy tal-high-rise, il-Kummissarju saħaq li din ma kien fiha xejn illegali. Fis-seduta li jmiss il-Kumitat Parlamentari li trid tiġi stabilita se tittieħed deċiżjoni jekk ir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika għandux jiġi adottat.